Mara ta' 71 sena minn Ħażabbar tilfet ħajjitha u oħra ta' 23 sena fil-periklu tal-mewt wara inċident ta' traffiku fil-Fgura. Dan fil-waqt li 5 persuni oħra iddaħħlu l-isptar. L-aċċident seħħ l-ħabta ta' 3:09 ta' wara f'sinar fit-triq Hompex. Fuq il-post marru l-pulizija li mill-ewwel starriċ irriżulta li seħħet ħabta bejn żewġ vetturi. Karozza kienet qed tinstaq minn mara ta' 23 sena minn Ħażabbar fejn flimkien magħha kien hemm il-vittma. Fil-karozza l-oħra li kienet misjuqa mill-missier il-Prim Ministru il-President Emeritu George Abela ta' 77 sena minn Witilajn kien hemm 4 persuni oħra, om il-Prim Ministru Margrit Abela ta' 76 sena, mara ta' 42 sena u żewġ subin ta' 14 u 11 sena. Sa dan it-tant il-Prim Ministru Robert Abela f'kitba fuq il-midja soċjali qal li waqt li jinsabu rikoverati l-isptar missieru ommu jinsabu f'qagħda stabbli u qed jingħataw l-aqwa kura. F'din il-kitba Dr. Abela rringrazzja lit-tobba, nurses u ħaddiema oħra tal-ambulanza u l-isptar, lill-Pulizija u membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u lil dawk kollha li assistew lill-ġenituri tiegħu fl-inċident serju ta' traffiku. Fuq il-post marru wkoll uffiċjali mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fejn kellhom operazzjoni sabiex jinħarġu persuni li nqabdu miż-żewġ vetturi. Fuq il-post tal-aċċident marru wkoll tim mediku u ambulanza li ħadet lil persuni involuti l-Isptar Mater Dei għal aktar kura. It-triq ingħalqet ta' traffiku għal xi ħin. Il-Maġistrat Ian Farrugia ġie informat bil-każ u ħatar inkjesta. Dan fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.